Il-kunċert Rockestra sibt fil-għaxija laħaq l-aspettattivi tiegħu. F'atmosfera mill-isbaħ fl-MFCC f'Taqali Itellghet edizzjoni oħra ta' dan l-avveniment mużikali annwali bil-għan li nġabru fondi bris il-Malta Community Chest Fund.Eluf ta' persuni tpaxxew b'numru ta' kanzunetti klassiċi kif ukoll moderni li l-orkestra filarmonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni ta' maestro Sigmund Mifsud daqqet flimkien ma' diversi kantanti Maltin. Fost il-kanzunetti Don't Wanna Miss a Thing, Rolling in the Deep, Caruso, Paradise, Bittersweet Symphony u Angel. Parteċipazzjoni sabiħa wkoll ta' kantanti Maltin fosthom Ir-raba, Glenn Vella, Ivan Filletti u Richard Edwards. Spikkat ukoll l-interpretazzjoni tal-bajżu bid-diska popolari l-ewwel tfajda li ħabbejt. Il-kunċert kellu sem tal-jada dancers u volontiera li għamlu suċċess minn dan l-avveniment. Preżenti fl-udjenza kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Abela u s-Sinjura tiegħu Margaret Abela, kif ukoll il-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u s-Sinjura tiegħu Michelle Muscat.